Kien propju l-10 ta' Jannar tal-1910. Meta San George preka, bil-għajnuna ta' tfajla Ġannina Gutajjar, beda l-mużew għat-tfal bniet, tfajliet u nisa. Dun George tant kien iħobbu lil Ġesu li ma xtaqx iħobbu waħdu. Illum din il-ħidma ta' mħabba li l-Papa jsejħilha il-Ministeru tal-Katekista għadha għaddejja. Is-soċjetà hija wisq importanti għalija barra li format lili permezz tat-tagħlim u fl-esperjenzi li ngħaddu minnhom fil-ħajja tagħna kuljum fil-qasam tagħtini l-opportunità biex kuljum nagħllem u nifforma tfal u żgħażagħ fuq l-istess valuri tal-Evanġelju. Dan mhux dejjem faċli, ma bil-għajnuna tal-Alla u bis-sapport u l-għajnuna tal-oħrajn dan ikun possibbli. Inħoss li s-soċjetà tatni ħafna affarijiet. Tatni l-opportunità li fiż-żożija tiegħi nitrawem valuri nisara, hekk li nara s-sitwazzjonijiet u ċ-ċirkostanzi tal-ħajja tiegħi, d-deċiżjonijiet mill-għajnejn ta' Kristu, kif ukoll li mbagħad ikolli l-opportunità li ngħaddi dak li tallimt u dak li esperjenzajt lit-tfal u lil żgħażagħ oħra. Fis-soċjetà jiena tallimt x'jiġifieri tħobb u tallimt ukoll x'inhi l-vera kuntentizza u nista' ngħid li s-soċjetà influenzat kull deċiżjoni li ħadd matul il-ħajja tiegħi. Anke fuq ix-xogħol jiena bħala kap ta' skola dejjem infittex li naqdi u li nżomm il-bniedem bħala iċ-ċentru ta' kollox. Il-ħolma tiegħi li nibqa' fis-soċjetà għal dejjem. Is-soċjetà hekk tatni ħafna u ta' dan inħossni grata ħafna lejn Alla. Is-soċjetà wkoll tatni ċans li nkompli anke nespandi fl-istudju tiegħi kemm fil-karriera tiegħi bħala infermiera u kif ukoll hekk fl-istudju tiegħi dwar il-formazzjoni tal-adolescenti u żgħażagħ kif għandi nimxi l-mixja tiegħi magħhom ma' dawn iż-żgħażagħ. Jiena s-soċjetà tatni ħafna, speċjalment opportunitajiet biex naħdem fuq il-motto tagħna li huwa biex Ġesu jkun magħruf u maħbub. U dana ma' tfal, ma' żgħażagħ, mal-adulti, mod fiżiku u wkoll fuq il-medja. Imma dal-aħħar is-soċjetà tatni opportunitajiet vera sbieħ bil-ħidma fil-missjoni kemm fil-Kenja kif ukoll fil-Filippini. Il-Filippini li ħassejt li l-kuntatt tiegħi maż-żgħażagħ, mal-katekisti u man-nies tal-post kien wieħed li jispira imħabba lejn Alla u lejn l-oħra. U int, għad ħsibt jekk Alla xi sejjaħlek sabiex flimkien mal-membri l-oħra tkompli twasslu fid-dinja li qed ngħixu fiha llum. Ejja ħanejnu lil xulxin biex Kristu ikun magħruf u maħbub. Il-paċi miegħek.